Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżżħut l-ewwel nett nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba u nfakkarkom li llum hija festa għażiża ħafna għalina, il-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Dejjem mhux hekk għid il-50, ġimgħa wara għid il-50 niċċelebraw it-Trinità, il-ħadd ta' wara ikonna il-festa tal-Korpus u mbagħad il-ġimgħa ta' wara l-Korpus din is-solennità tant sabiħa. Ġesu stess fid-derit tiegħu lil Santa Margherita Maria Alacoque ġewwa Franza u xek irrevela lilu nnifsu u xek qed jagħtina qalbu. Min lest li jagħtik qalbu jfisser li lest li jagħtik kollox u Ġesu mhux biss kien lest li jagħtina kollox, iżda tagħna kollox. Tagħna kull ma għandna u kull ma aħna u ma kienx biżżejjed għax tagħna wkoll lilu nnifsu eżis ħutej fuq is-salib. Ejjew għalhekk illum waqt li nimmeditaw il-kobor tal-imħabba tal-għalina li deret f'din il-qalb tant għażiża. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija u b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej, mod speċjali għal kemm ninħlew f'affarijiet ta' din id-dinja u ħafna drabi ninsew dak li hu l-iktar importanti fil-ħajja tagħna. Nitolbu maħfra fiskiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Kemm għandna niżiskuti għax infaħruh lil Alla. Ejjew nhar ta' ħadd jew fis-solennitajiet nieħdu dal-mument din l-opportunità biex ngħidulu grazzi u nfaħruh għal tant kemm jagħmel magħna u tant kemm neħduh for granted u forsi kultant laqas nintebħu b'tant doni li jagħtina. Ngħidu għalhekk bil-qalb flimkien, glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-membri kollha mejtejn tal-familji Rapa u Karwana. U eżisħuti ma ninsewx li l-qalb ta' Ġesu il-festa fid-dinja kollha fija jsir talb għal qdusija tas-saċerdoti. Kemm isir tlab lejb fuq is-saċerdoti, veru mhux hekk. Għalmenu ejjew nitu din l-opportunità biex nitolbu għas-saċerdoti tagħna biex il-Mulej jqaddishom u jkenninhom u ħarishom fil-qalb tiegħu. Nitolbu u Alla inti f'dan is-sagrament tal-għaġeb u Alla li tista' kollox il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu itaġieħ kbir għalina l-bnedmejn. Għamel din il-qalb għajn tad-doni tas-sema timlina b'kull grazzja u li aħna nżommu dejjem quddiem għajnejna il-ġid kbir ta' mħabbit għalina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qarim il-ktib tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej. Meta kien tfajjel Izrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lill-Libni. Kont jien lill-Efrajn għallimtu jimxi. Irfajthom fuq dirajja, iżduma marfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula ta' bnedmin jinġit bġbittom, brabtiet ta' mħabba. U kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddeħ u leja immiel nitmaħħa. Daret għalija qalbi tqanqlet bil-bosta ħnienti. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le, ma nerġax inġib fix-xejn l-Efrajm. Għax Alla jien u mhux bniedem, jien f'nofsok il-qaddis, jien ma niġix biex neqret. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix nibża. Għax qawwieti u għanieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajl il-mulej sejħu ismu, għarfu l-ġnuż bl-mejjel tiegħu, xandru li jismu u għafloli. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għannu l-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, lili l-iżgħar fost il-qaddisin kollha ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelju tal-għana ta' Kristu. Għana li ebda moħħ ma jista' jifmu u li noħroġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbisa minn dejjem falla li ħalaq kollox. Bekk l-erf ta' Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun issa marraf permezz tal-Knisja lill-prinċpijiet u lis-setat tas-sema. Skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Bih aħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Għalhekk jiena ninżel l-kubtejja quddiem il-Missier li minnu tieħu isimha kull familja fis-sema u fl-art. Biskont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex niżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. Bekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tiżboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, Alleluja. Alla ħabna u bat lill-ibnu biex ikun ta' twattija għal dnubietna. alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Billi kien jum it-tħejjija, il-Lowt ma ridux li f'jum is-Sibt l-ġsma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġsma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġleħ. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn rabajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna u jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn Admu ma qasmulu. U hemm ukoll kitb oħra fl-Iskrittura li tgħid huma għad iħarsu lejn min nifdu. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Fil-ħajja tagħna iżisħuti jkollna naffrontaw bosta sfidi, qed insejħilhom sfidi mhux problemi għax propjament fil-ħajja u xekk aħna l-iktar li nikbru nimmaturaw ħanejtek insiru iktar bnedmin għax bniedem mhuwiex bħal statwa u xekk il-bniedem għandu din l-ikbar sfida fil-ħajtu li jsir dejjem iktar bniedem u xekk. Bniedem ħanejt għalin nlemnu skont il-qalb ta' Alla. Hija vjaġġ sewwa jiġifieri il-maturità umana tagħna m'għandniex naħduha for granted, aħna ħadd minnha mhu perfett. U jekk nemnu ta' bilħaq li maħniex perfetti, għandna nagħmlu ħelitna biex insiru dejjem aħjar. U l-ideal tagħna din il-perfezzjoni biex ngħidu hekk x'inhi, fejn narawha? Narawha f'Ġesu ta'. Eżis ħuti Ġesu huwa il-bniedem perfett, il-bniedem maħluq skont il-qalb ta' Alla. U għalhekk meta l-bniedem eżis ħuti jaqla' għajnejh minn fuq Ġesu u Ġesu ma jibqax moħħu f'qalbu, jispiċċa jaffeċ kif naraw ħafna drabi fid-dinja ta' madwarna, għax ikun qala għajnejh minn fuq l-ideal. L-ideal jiġifieri dik xi ħaġa li nħarsu lejja u ngħid kemm nixtieq inkun hekk jiena. Kemm ħaġa sabiħa li tkun hekk, dak hu l-ideal. U meta l-bniedem jara fil-Ġesu fil-Vanġelu, għax l-aqwa li nsiru nafuh il-Ġesu mhux minn xi arti, ukoll tenna ħafna l-arti, imma l-aqwa hija l-kelma tal-Alla, eżis ħut il-Vanġeli u l-Bibja kollha biex insiru nafuh il-Ġesu. San Ġerolmu jgħidilna min ma jafx l-Iskrittura ma jafx lill-Alla. Għax hekk ma jafx lill-Ġesu, ma jafx lill-Ġesu, ma jafx is-salvazzjoni ta' Alla jgħidilna San Ġerolmu eżis ħuti ta'. U allura il-bniedem li jaqla' għajnejh minn fuq Ġesu m'hemmx triq oħra jispiċċa jaffeċ. U jispiċċa l-abjad jgħidlu l-iswed għax hekk jaqbillu, l-iswed jgħidlu abjad għax jekk jaqbillu jispiċċa jaffeċ fuq ajru u jispiċċa fl-aħħar mill-aħħar eżis ħuti jeqret lilu nnifsu ta'. Jeqret lilu nnifsu eżis ħuti. Mela l-ikbar sfida tal-ħajja nsiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu. U l-istess sfida nistgħu nagħtuha isem ieħor. L-ikbar sfida tal-ħajja hija l-imħabba. Eżis ħuti, Ġesu huwa l-imħabba tal-Alla għalina. Hija l-imħabba eżis ħuti l-ikbar sfida. Min jaħseb li jħobb biżżejjed għadu ma fehm xejn. Jalla aħna kull wieħed minna llum noħorġu minn hawnhekk konvinti li ma nħobbux biżżejjed u li jeħtieġilna nikbru fl-imħabba. L-ikbar ħsar li nagħmlu lill-imħabba hija meta neħduha for granted. Mela koppja miż-żewġa, ir-raġel irid ikun konvinti li l-martu ma jħobbix biżżejjed, irid iħobb iktar. Il-mara trid tkun konvinta li l-żewġa u l-ulieda ma tħobbhomx biżżejjed, jeħtieġilha tħobbhom iktar. U r-raġel l-uliedu wkoll u x'hekk.
Jiena bħala saċerdot nkun konvinzit li ma nħobbkomx biżejjed, nħobbkom iktar. Li l-Knisja ma nħobbix biżejjed, nħobba iktar. Dik hija ċ-challenge tal-imħabba, eżis ħuti. Għax imħabbi mixja li tibqa' sejra fl-eternità. Il-fidi u t-tama fil-ġenna jispiċċew l-imħabba le. Għax fil-ġenna nibqgħu nikbru fl-imħabba eternament. Mhix xajta. Alla hu imħabba u Alla huwa eternità. Mena fil-ġenna nibqgħu nikbru fl-imħabba għal dejjem. Ma tinqfu qatt nikbru fl-imħabba. U l-ikbar żball li jistqara kemm nagħmlu żbalji fil-ħajja kollha jitranġaw b'xi mod jew ieħor. L-ikbar żball li nagħmlu fil-ħajja jekk nieħdu l-imħabba for granted, eżis ħuti ta'. L-imħabba tagħna neħduha for granted, ma nibqgħux nikbru. Eżis ħuti, intkom li qegħdin hawnhekk fil-Knisja u intom qegħdin issegwu dil-quddies aħna nsara. Kieku maħniex hawn, kieku maħniex insegwu l-quddiesa. U bħala nsara nixtiequ nsiru nixbħu lil Ġesu, ejjew nibdew aħna. Ejjew nibdew nkunu aħna konvinti li ma nħobbux biżejjed u nikbru fl-imħabba. Għax Alla jrid jinqeda bina. San Ġwan tas-Salib kien jgħid fejn m'hemmx imħabba, poġġi l-imħabba u ssib l-imħabba. Naħseb kollha kemm aħna gargirna xi darba u kemm inbidlet id-dinja u kemm inbidlet Malta tagħna u kif kollox donnu sejjer għall-ar u kif donnu ma baqax rispett u kif donnu ma baqax imħabba vera. Billi tgerger ma tirranġa xejn. Ejja nibdew aħna, jiena u int. Inkunu ta' challenge fid-dinja. Nibda nħobb jien. Nibda naħfer jien, nibda nitlob maħfra jien. Eżis ħuti. Hekk nibdlu għad-dinja mhux bitgergejr. Bitgergejr ma jinbidel xejn. Jekk tajtu każ tal-qari tal-lum kemm hu qari sabiħ eżis ħuti. L-ewwel nett fl-ewwel qari meta kunt tfajjel Iżrael ħabbejtu u hekk il-poplu talla. U mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Kont jien lill-Efra jmallimtu jimxej. Ara qisu bħal tarbija qed tikber u Alla qed jieħu ħsieba u jimmatura. U dan nistgħu ngħidu ħalija u għalik għalina aħna l-poplu tal-eżis ħuti. Biħbula ta' bnedmin jinġbittom brabtiet ta' mħabba li kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddejh u lejja mmejl nitmaħħa. Eżis ħuti iva kultant il-mrejjek hemm bżonn jiġbidna. Anki jorbotna bċerta rabtiet. U xek, missieri jħobb il-luliedu ma jidhirhomx dejjem iva. Hawnhekk nagħmel appell lill-ġenituri eżis ħuti, illum qed isir żball kbejr. Illum ħawwadna kollox, ma għadniex nafu x'inhi l-imħabba. U bdejna nibdlu l-fsiet ma l-imħabba. U ninsew li l-fsiet huwa l-oppost tal-imħabba ta'. Tant bl-Ingliż hemm dak il-famuż saying, you have to be cruel to be kind. Min il-luridu jfissidhom, min jagħtihom dejjem li jridu, jkun qed jagħmlilhom l-ikbar ħsara eżis ħuti ta' l-ikbar ħsara. U Alla jgħallimna f'dil ħaġa xi ħobbna Alla ma jtienix dejjem li rridu. Għax iħobbna Alla jiċċalenġjana. Għax iħobbna Alla jiċċalenġjana dejjem biex nikbru dejjem aktar fl-imħabba. Imbagħad fis-salmi rrepetejna kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. U li min jgħid il-lajn tas-salvazzjoni li l-kelma tal-llum qed tistedinna. X'hekk nimlew minna. Hija dik li qalilna San Ġwan fl-Evanġelju tal-lum mhux hekk. Xejn nifdu blanza minn ġembu ħareġ demm u ilma. Dik li mbagħad Eżekjel kien f'profezija tant sabiħa fit-Testament il-Qadim. Eżekjel kapitlu minn Arija 47. Ra dik id-dera sabiħa tat-Tempju ta' Ġerusalem u jara l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tat-Tempju u bħaġa tal-aġeb l-ilm iktar ma jitbiet mit-Tempju iktar kien jiżdied sakemm sar xmar il ma tistax taqsama. Issa din mhix realistika fid-dinja ma jiġix hekk. L-ilma xejn tixteret iktar ma jitbiet mill-lajn iktar jonqos, mhux hekk? Li minnu dak l-ilma li iktar ma jixteret iktar jikber? Huwa l-imħabba tal-Alla li toħroġ mill-kustat ta' Kristu. Dak it-Tempju li minnu joħroġ lajn tal-ilma li hija l-imħabba tal-Alla huwa Ġesu msallab, u xek. Huwa t-Tempju ta' Alla veru eżis ħuti. U llum Ġesu dan it-Tempju ta' Alla tisejjaħ lili u lilek biex nixorbu minn din lajn mhux għalina biss ta'. Wieħed mill-ikbar żball li nistgħu nagħmlu aħna l-insara hija li naħseb li nista' nixrob minn din lajn biss inkun nisrani bidejja marbuta u nispiċċa nitlef kollox.
u jekk il-melħ jaqta' għalfejn jibqa' tajjeb. U x'jiswa daw li jkun moħbi taħt is-sieħ. In-nisrani li fejn ikun ma jikkomunikax it-toma talla huwa melħ li qata li mu tajjeb għal xejn. U għalhekk kull wieħed u waħda minna llum irid jgħid jiena qiegħed nirċievi din lajn li ħarġet mill-kustat tal-Kristu. Forsi ħafna minna jgħidu iva, immur il-quddiesa nitlob, nitqarben u xek, nersaq lejn is-sagrament tal-qrar u s-sagramenti l-oħra. Però nieqaf hemm jew permezz tal-karità, il-fidi tagħna erba' affarijiet ara ngħidilkom. Il-fidi tagħna qisha mejda b'erba' saqajn jridu jkunu l-erba' ftit tat-talb kuljum. Il-quddiesa mhux meta jkolli update, eżis ħutej. Il-qrar u r-rabba l-karità tal-proxmu dan mhux importanti dan l-erba', dawn neċessarji fil-fidi tagħna eżis ħutej. Jekk jien nirċievi l-għajn tal-imħabba Alla minn Ġesu u ma ngħaddijiex il-ħadd ieħor, ma nsirx kanal li ġordan l-ilma tal-grazzja, nitlef kollox. Jien ukoll nitlef kollox. Innota ftit li min huma l-iktar insara mħeġġin fil-fidi. Huma dawk li jirċievu minn Ġesu, dawk li jagħtu, dawk isibu mimlijin ħeġġa, mimlijin ferħ. Ħanispiċċa b'espressjoni li jgħidilna Duncan Msajla fil-kant sabiħ li tagħna, eżis ħuti ta'. Il-poeżiji ta' Duncan Msajla jiena nħobbhom wis għax għali huma espressjoni ta' nisrani ta' veru. Fil-kantina l-ħlewwa jgħid hekk ara, intallimna tan-niket Elena. Smajtu xi darba dik? Tajtu kasa? Xi tfisser tallimna tan-nik? Mela min jemmen ta' bil-ħaq fi Ġesu u jixrob minn dik lajn anke fin-niket tal-ħajja jara d-dawl u jemmen li Alla jinqeda b'kollox anke bis-salib, għat li aħna ma nifhmuhiex ħafna drabi dejn u xek. Jemmen li anke bis-salib Alla jinqeda biex jurih li jħobbu u biex permezz tiegħu juri li jħobb lill-oħrajn. Intallimna tan-niket Elena u mulej Ġesu llum. Kif inħarsu lejk fuq is-salib din il-qalb tiegħek minfuda għalina. Kif inħarsu lejn dik l-immaġni sabiħa li forsi m'għandniex nożżuha biżżejjed. L-antiki tagħna ma kontx tidħol ġo dar waħda li ma kontx issib tal-inqas il-qalb ta' Ġesu u l-qalb ta' Marija. Illum x'saraq minna din id-draw, eżis ħutej. Illum indendlu kull ħmerijiet ta' din id-dinja u immaġnijiet reliġjużi li jkermuna qed nimbaddunawhom ta'. Mulej Ġesu nitolbok idħol f'kull dar. Ħatfawwar il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna b'dik l-imħabba tiegħek mulej. Biex hekk aħna ta' bil-ħaq mill-ġdejt nerġgħu nibdew nħobbu lilek u nħobbu lil xulxejn. Għax mingħajrek mulej il-ħajja bla sens, il-ħajja moħħlija, il-ħajja titlef kull ġmiel tagħha. Għandna bżonnu mulej. Nitolbuk illum ħalli dik ix-xmara ħirġa mill-kustat tiegħek hekk issaqq il-art nixfa ta' pajjiżna u tad-dinja tagħna li tant hija nieqsa mill-imħabba vera. Ħanqmu bil-wieqfa, illum hija solennità u għalhekk bil-qalb ngħidu jiena nemmen falla wieħed il-Missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben u li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika
nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies, fil-waqt li niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu għalina fuq is-salib, ejjew nresqu t-talbit tagħna quddiem il-missier tal-ħniena u Alla ta' kull faraġġ u ngħidu: Sultan ta' mħabba bla qies, ħenna għalina. Sultan għall-Knisja sabiex tkun sinjal tal-imħabba ta' Kristu u mezz ta' fejqan fl-ispirtu għal kull bniedem nitolbu: Sultan ta' mħabba bla qies, ħenna għalina. Għal bnedmejn li tilfu s-sens tal-imħabba, għal dawk li il-mibeda twebsilhom qalbhom nitolbu: Sultan ta' mħabba bla qies, ħenna għalina. Għal midinbejn biex jersqu bil-fiduċja lejn Alla li hu l-missier ħanejn u jsibu l-paċi tal-qalb fis-sagrament tal-maħfra nitolbu: Sultan ta' mħabba bla qies, ħenna għalina. Għalina biex nixorbu mill-milja ta' Kristu li fuq is-salib nissilna fl-ilma u l-ispirtu u fl-Ewkaristija jitmana l-ġisem u d-dem tiegħu nitolbu: Sultan. Żgur li fl-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minna kien hemm xi saċerdot li għamlilna ħafna ġejt. Ejjew ħanieqfu ftit mumenti fiskiet illum. Nitolbu l-ewwel nett bħas-soltu għall-anzjani il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Per nitolbu mod speċjali għas-saċerdoti llum fil-ġurnata mondjali ta' talb għal qdusija tas-saċerdoti. Ħanieqfu ftit fiskiet. Lil Ġesu x'ħan nitolbuh iżjed? Ejja nitolbuh li jtina grazzja li nikbru dejjem aktar fl-imħabba vera, dik l-imħabba li jurina hu fuq is-salib. Missier ta' tiba u ħlewwa bla tarf, għatina li nixorbu mill-qalb ta' Kristu minn fuda fuq is-salib. Il-għarfien sħiħ ta' mħabbtek għalina biex niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nwasslu lil ħutna il-fidwa tiegħek bl-istess Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt kollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej in-neħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-għażiż biex is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek ikun jogħġbok u jpattilek għal ħtijietna. Bi Kristu siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. Narfew qlubna l-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. U meta ntrefa fuq is-salib b'imħabba tal-għaġeb tali l-nifsu għalina
min ġembu min fut, xerred demm u ilma u ħarġu s-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha tal-familji Rapa u Karwana. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha, Santa Margherita Marija Lakok u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk bi-Ġesu Kristu, ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Waħda mill-aqwa frażijiet, sentenzi li nsibu fil-Vanġelu u żisħuti, Ġesu jgħidilna: min iħobb il-ħajtu jitlifa, min jobgħod il-ħajtu isiba l-ħajja ta' dejjem. X'qed tfisser? Tħobb il-ħajta kif isser tkun egoist, taħseb dejjem fl-interessi tiegħek, ma tkunx kapaċi tħobb. U x'hekk lill-oħrajn. Min jobgħod il-ħajtu jfisser jagħti ħajtu, u x'hekk bħal Ġesu tagħti lilek innifsek. Tpoġġi l-interessi tiegħek fil-ġenb biex taħseb fl-oħrajn. Mela min jagħmel hekk, min jisir jixbaħ il-Ġesu, jiskopri sbuħija tal-ħajja. Ejja waqt li ngħidu l-missierna, ngħiduha bix-xewqa li din it-talba tant sabiħa
li tagħmilna u li tal-laħwa ta' xulxejn ngħixuha, ngħiduha u ngħixuha fil-ħajja tagħna, ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqu. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
اسمي من كل تجري. Istri al kull żmien fislim. Ħanejdu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżis Ħutej għal dak kollu li għamil magħna, ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Għamel Mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Illum Jeżis Ħutej l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Ġunju wkoll u fil-parroċċi tagħna ikun hemm l-adorazzjoni jekk inħeġġeġ il kulħadd insibu ftit tal-ħin ħammorru u xekk u nitkellmu u nħallu l-Ġesu jkellimna. ħansiru ħaġa waħda miegħu lil dal-Mulej Salvatur tagħna. Ħanejdu flimkien 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar biex dal-jum ikun jum ta' grazzja speċjali għal pajjiżna. Nafdaw fidejn Omna Marija tapinu lil pajjiżna u lil ħutna l-Maltin u l-Awċin kollha, mod speċjali forsi dawk li tbedu xi ftit mill-fidi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħall f'did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. U qalb ħanina li milja sar fdejt li l-bnadmin kollha li